Melej għanna raw ftit xinu insulation, bil-Malti insulazzjoni. Għandi bżon volunteer. Sander, naqra law, please. Kif inti? Konta ħjar qabel ġejt u etna raw l-affari kolla. Mela, etta raħdan il-kontenitur bis-silċ? Yes. Daħħal fit idejk ġo fih? Uħana raw. Għadix temi. Daħħal fit idejk ġo fih? Uħana raw kem ħajun eċi l-ek iż-żommi dejk kem ġew. Mela, tix nispiegħalek. Tix nispiegħalek ftit ġala. Mela, is-silċ ippenetra il-ġilda. U għalhekk il-ġilda tiegħek tilfet isħana. Mhux tajba s-silċ il-ġilda tiegħek. Eżatt. Hemm issabqgħu ara ma titlaqx sewwa, tid-darba se ddaħħal idejk ġo dan ix-xaħ. Mbagħad se ddaħħal idejk ġewwa s-silċ. Malli se ddaħħal idejk ġo s-silġ, suppost se jirna xilek iddum iktar. Ejja naraw. Naħli filkom li taħdem. Lit li ma kelli x-xaħam, Sander ħarġu għall-ewel. Iżda lit biex x-xaħam, Sander ħallejtem. Kif tħossa? Orrajta, vera orrajta, taħdem. Pruvaw għad-dar, ċoħe pruvaw għax imkien id-dar li tista għax id-dellek naħ, ma taħi. Uj, ba tix nispiegħalek għalfejn imma. Li bħalma inti biex ħam idejk ma ħassejġ barġo s-silġ, anke ħna meta din nibnu djar tagħna irridu nużaw materjali biex isħana u l-kesħa ma titħolx. Tara. U dawn il-materjali se nitkellmu fuqhom aktar tard ukoll. Toħroġ hemm u ħallija. Le, x'toħroġ, ħallija hemm. Tajjeb.